Għal ħafna minna, il-kelma ma kienet fost l-ewwel kelmiet li l-sinna. Ma jistax jonqos għalhekk li l-lingwa tagħmel referenzi għall-omm fl-idjomi, fil-qwiel u fil-ħrejjef, kif ukoll fil-kitba kreattiva. Insibu bosta idjomi li jirreferu għall-omm, inkluż uħud li jesprimu sorpriża. Ngħidu aħna ommi ma, ajma ommi jew mamma mija. U għal min idur lejn ommu żejjed, nużaw l-idjoma imqabbat ma' djul ommu. Id-djul huwa tarf id-dublett. Għal daqstant, min ikun imqabbat ma' djul ommu, ikun għadu jgħix fid-del tagħha. It-tradizzjoni orali tagħna spiss tippreżentalna lill-omm bħala l-bidu u tmiem ta' kollox, bħalma juruna l-espressjonijiet mietet fuq omma jew waqgħet ant omma li jfissru li proġett ma rax it-twelid tiegħu jew li xi ħaġa reġgħet sabet posta mnejn ġiet. Għal min ikun sab kull ma xtaq, ngħidu li jkun sab l-ommu. Bil-kontra huwa wkoll minnu, jiġifieri għal min isib ħwejjeġ żgħar flok l-affarijiet il-kbar li ttama li jsib, ngħidu li min tilef l-ommu mhux ser isibha hawn. Xi qwiel jippreżentawlna lill-omm bħala dik il-persuna li lesta tagħmel minn kollox għal uliedha, bħalma naraw fil-proverbju, l-omm mal-ulieda giddieba u ħalliela. L-omm hija wkoll dik li tradizzjonalment kienet tgħaddi t-tarif popolari minn ġenerazzjoni għal oħra billi kienet tqatta' ħafna ħin ma' wlieda u xhieda ta' dan nistgħu nsemmu l-qawl it-twissija tal-omm tibqa' tinfirex fil-fomm li xi ftit jew wisq huwa l-verżjoni femminili tal-qawl kliem ix-xieħ żomm fih. Madankollu l-omm mhix dejjem xortija tajba fl-idjomi u l-qwiel tagħna, għax ġieli tkun assoċjata ma' wlied b'xorti ħażina, beżżija jew ingrati. Bħalma naraw fil-qwiel, ommu ma mlitlux quċċija, omm il-ġifa qatt ma tali u rrid jgħallem lill-ommu tbennen. U għal min huwa inesperjenzat imbagħad, ngħidu li huwa ħalib ommu fi snienu. Tiġi ppreżentata wkoll skont l-istereotip antikwat tal-kunjata fil-qawl omm ir-raġel taqlik fit-taġen. Minkejja dawn l-aħħar ftit qwiel, l-omm spiss hija punt importanti u pożittiv ta' riferiment fil-lingwa u l-letteratura tagħna, tant li kienu bosta l-poeti li għannew il-merti tagħha, fosthom il-poeta ċelebri Rużar Briffa, permezz tal-poeżija lill-ommi. Benninni ħanorqot, benninni bil-ħlewwa, kull diqa nessini, nessini kull dnewwa. Benninni bil-lajma tal-eħnek jirtot, benninni, benninni, ekka bil-mod. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.